Minkejja li aktar kmieni din il-ġimgħa l-Awditur Ġenerali kkundanna l-Gvern kollu ta' qabela minħabba li ħareġ li l-Kabinett Laburista kien jaf id-dettalji ta' deal skandaluż li l-Gvern għamel mal-Vitals Global Healthcare biex jinbijaw 3 sptarijiet pubbliċi, il-Prim Ministru Robert Abela waqt attività politika nħadd filgħodu għażel li ma jitkellimx fuq hekk. Il-Prim Ministru waqt l-istess attività għażel li jfaħħar il-Fitch Rating iżda ma semmiex li din l-Aġenzija tal-Credit Ratings qed tbassar li fix-xhur li ġejjin Malta se tkun qed taffaċċja riskju kbir għas-settur tat-turiżmu fejn l-istess settur se jbagħat jew saħansitra ifalli jekk ma jittieħdux l-azzjonijiet neċessarji u xierqa. Dan preferenza għad daqqa tal-imxija li qed tkompli taffettwa t-turiżmu globali. Fitch qalet li jeżisti riskju ieħor li huwa żieda persistenzi fid-dejn tal-Gvern. Infatti ċifri uffiċjali maħruġa mill-NSO tul din il-ġimgħa juru li fl-ewwel kwart tas-sena l-isbilanċ fil-finanzi tal-Gvern kien jammonta għal 336 miljun euro u d-dejn tela għal 6 biljun euro. Min-naħa l-oħra r-rapport tal-Kummissjoni Ewropea li kien ukoll maħruġ din il-ġimgħa juri li d-daqqa fuq l-ekonomija ta' pajjiżna bdiet qabel l-effetti tal-pandemija. Il-Prim Ministru tkellem ukoll kif ser ikun diffiċli għal Malta biex iġġib pakkett ta' għajnuna raġonevoli mill-Unjoni Ewropea. Dan meta l-ġimgħa d-dieħla ser ikun qed jittella s-Summit tal-Unjoni Ewropea li matulu ser jinħarġu Recovery Plan għall-pandemija tal-COVID-19 kif ukoll Budget Plan. Għaliex ir-raġunament li jkollok huwa la darba intom tant ġrejtu l-qudiem inqas għandkom bżonn għajnuna mill-Unjoni Ewropea. Hekk taħdem is-sistema. U allura aħna se nidħlu f'budget fejn il-punt ta' tluq mhux se jkun l-aqwa wieħed. L-aħħar Gvern Nazzjonalista kien irnexxielu jġib budget ta' 1.2 biljun euro u għalhekk huma ħafna negozji u individwi li qed jisperaw li l-Gvern Laburista jġib budget saħansitra akbar minn hekk.